Is-saga ta' Jason Azzopardi li raqat f'kamra mħallsa mill-grupp ta' Jorgen Fenech fil-lokanda lussuża tal-Hilton f'Tel Aviv qed tkun sors ġdid ta' ġlied u firda interna fil-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg. Bejdrin Delija mhux qed ikun ikkontrollat mit-tmexxija l-ġdida u bil-każ ta' Azzopardi, il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg spiċċa jiddefendi b'kull mezz lil Jason Azzopardi fejn saħaq li dan għandu kwalitajiet kbar u għamel ħafna ġid. Ma rrid il-ħadd illi jintrema, ma li rrid ħadd illi jitwarra birridu nifhmu. Il-Dr. Jason Azzopardi huwa bniedem, huwa politiku li għandu kwalitajiet kbar ħafna, huwa politiku li jagħmel ħafna ġid dal-pajjiż. Madankollu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Net FM, Bejdrin Delija ma qatx lura li jitsika lil Jason Azzopardi li kontri saħansitra għandu kawżi l-qorti. Għal Delija x-xeleb kien ġewwa hekk kif semmih fi programmi 3 wara nofsinhar fuq ir-Radju Nazzjonalista rrid jikkummenta fuq l-aġir ta' Jason Azzopardi. Is-semmih talab biex ma jaqtawlux. Hello nsellimlek. Hello nsellmilkom fil-qosor ħafna kemm nagħti kumment. Possibbli li Dr. Jason Azzopardi, però mhux taqtaw lill-linja ħalli l-messaġġ jasal. Possibbli li Dr. Jason Azzopardi. Issa firna nafu illi biex mar fejn mar f'pajjiż barrani kellu jkun hemm persuna relatata mal-familja Fenech ta' Porto Maso illi jiffinanzjalu l-holiday, però mhux tinterrompuni ħalli l-messaġġ jasal. Għax din allura x'inhu l-punt tiegħek? Għajdilna l-punt tiegħek. Ftit wara t-telefonata pront daħal l-intervent ta' Bejdrin Delija li birrieħ fil-qala kwota ċanfira tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika lil Jason Azzopardi. Importanti wkoll li ma nħallix il-komment tas-Sinjur li kommenta fuq l-Onorevoli Jason Azzopardi kien hemm rajt deċiżjoni ta' inammissibilità ta' talba l-investigazzjoni. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, George Hisler, pratikament konkluda illi mhux esklus li f'ċerti ċirkostanzi nistgħu nieħdu kondizzjoni ta' talbi ġenwina l-investigazzjoni minn persuni soġġetti għall-att dwar aġir tagħhom stess. L-aġir suddett ta' talba ta' Onorevoli Azzopardi seħħ f'Marzu 2017 u għalhekk jien preklus mill-investiga għaj termini tal-artiklu 14(1). Fuq ir-rapport ta' Hisler li sejjaħ it-talba l-investigazzjoni minn Jason Azzopardi bħala waħda superflua meta kien jaf li Hisler huwa prekluż bil-liġi li jinvestigah, Delija fakkar ukoll il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika xejjen ukoll l-iskuża ta' Jason Azzopardi li reċiproka l-ħlas tal-Kamra f'Lukanda f'Tel Aviv mill-Grupp Tomas billi xtara rigal tal-fidda lil min ħallaslu l-Kamra. Kwantu għad-dikjarazzjoni ta' Dr. Azzopardi illi huwa reċiproka l-ospitalità b'rigal tal-fidda għandi nosserva bħala prinċipju ġenerali u dan bebda riflessjoni fuq il-mertu ta' dan il-każ li jekk deputat jingħata rigal, inkluż ospitalità u jirreċiprokaħ b'rigal min naħa tiegħu dan ma jikkanċellax ir-rigal mogħti lid-deputat u ma jeżentax lid-deputat mid-dispożizzjonijiet relevanti tal-kodiċi tal-etika tal-membri tal-Kamra tad-Deputati. Delija ma qatx lura li jkompli jgħaddi botti lil Jason Azzopardi dak li kien fuq quddiem li ħeġġeġ lil Bernard Gregg biex jaqla lil Delija minn postu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Li huwa abjat li hu iswed. Intant, urtata l-aħħar għal kummenti ta' Delija fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi kiteb fuq il-profil tiegħu fuq Facebook u ilmenta li kien ikun iktar xieraq li kien ikun preżenti jew ingħata ħin fuq ir-radju tal-partit tiegħu stess. Nimmaġina li dan il-fatt ħarablu bi żvista ġenwina u onesta saħaq Jason Azzopardi botta fina lejn Bejdrin Delija li hu magħruf kemm it-tnejn huma għajn għal għajn u sinna għal sinna.